Jisimni Gwen, jena tabiba tal-emerġenza, ilni Malta 3 snin mill-Malazja. 3 snin ilu Gwendolyn Amanda li taħdem bħala tabiba tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei ħadet id-deċiżjoni li tibda titgħallem bis-serjetà l-ilsien Malti u llum tista' tgħid li tifhem kważi kollox u tista' tikkomunika ferm aħjar mal-pazjenti b'aktar faċilità u empatija. Fl-aħħar jiem, it-tabiba rċeviet iċ-ċertifikat mill-Università ta' Malta bir-riżultat tal-kors tal-Malti bħala lingwa barranija mill-Fakultà tal-Arti. Irnexxiela tikseb l-ola marka punteġġ ta' 82%. Fil-kummenti lil One News li taqa' magħha fil-Campus Hub fl-aħħar jiem, Dr. Gwen qalet li issa tħoss aktar konnessa mal-pazjenti u l-fatt li rnexxiela titkellem bil-sinna mhux biss qed jgħinha fit-trattament mediku imma tagħha wkoll sens ta' fiduċja u kompassjoni. Il-vjaġġ tagħha fit-tagħlim tal-Malti kien kemm xejn diffiċli iżda bl-appoġġ tal-ħbieb u l-kollegi tagħha komplit tavvanza u titjib jum wara jum. Illum il-lingwa li darba kienet barranija għaliha saret parti mill-ħajja professjonali tagħha ta' kuljum. Vera napprezza kollox fis-sitwazzjoni tiegħi. L-għajnuna mill-ħbieb u kollegi u familja li jgħixu f'dal pajjiż. Grazzi mill-qalb. Tennit li l-preżenza tagħha f'Malta saret waħda sinifikanti u tħossha ħafna kuntent hawn. Isaħqet li pajjiżna sar it-tieni dar tagħha fejn in-nies huma ġentili u ospitabbli. Dan waqt li ħidmietha bħala tabiba f'Mater Dei tagħtiha sodisfazzjon kbir. Dr. Gwen ixida ħajja tal-importanza li wieħed jitgħallem il-lingwa lokali għax mhux biss imezz ta' komunikazzjoni imma wkoll isservi ta' pont li jaqqat lin-nies, speċjalment f'sitwazzjonijiet delikati bħal dawk li jseħħu fl-emerġenza tal-isptar.